Il-qorti ma laqgħetx talba biex jinstema' b'urġenza il-libell li fetaħ il-Prim Ministru fil-konfront ta' Daphne Caruana Galizia u l-midja tal-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li permezz ta' stqarrija esprima sens ta' dispjaċir, il-Prim Ministru qal li jirrispetta d-deċiżjoni tal-qrati u jikkopera f'kull stadju. Kompla jintqal li ħadd daqs il-Prim Ministru u l-familja tiegħu ma jixtiequ li toħroġ il-verità u verità kollha bil-ġurament, dan biex jieqfu l-gideb u l-kalunji bla bażi li qed jinkitbu mingħajr skrupli. Id-demokrazija u s-saltna tal-liġi għandha tkun osservata minn kulħadd u tot l-istess għal kulħadd, temmet tgħid l-istqarrija tal-Prim Ministru. Kien wara li Daphne Caruana Galizia u l-midja tal-Partit Nazzjonalista ħarġu bil-gidba li l-kumpanija E-Grant qiegħda Michelle Muscat li nfetħu dawn il-libelli u saħansitra l-Prim Ministru talab li ssir inkjesta bil-Maġistrat. Inkjesta li qed issir wara li maġistrat indipendenti inħatar skont il-proċeduri tal-qrati. Prim Ministru xed quddiem l-inkjesta li qed tinvestiga l-allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu nhar is-Sibt li għadda. Iżda Daphne Caruana Galizia li mill-blok tagħha oriġinaw l-allegazzjonijiet li kienu saħansitra gidba bil-pubblikazzjoni ta' dokumenti għażlet li ma tixeċ, naf il-waqt li attakkat lill-maġistrat u lill-inkjesta li sejħitilha xejn.